salħija tawlidek dajfi u nadafna midbajata ruħ sabiex nejxu għal dejjem safi. L-isem tal-Missier, tal-Iben, tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispirtu Santu tkun ma'kom il-koll. Edin niċċelebraw ħuti l-ewwel ħadd tar-Randan u jsejjaħli u jiena nwieġbu, neħilsu u nerfalu ġieħu, b'omol twil nimlieħ. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem u bil-emil, billi ħallejt id-dmirijieti tiegħi, l-ikbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqadsa Marija dejjem Verġni, lill-anġli u l-qaddisin kollha, lilkom ħuti biex titolbu għalija lil mulej Alla tagħna. Imbaxxu rasna ħuti għal ħniena talla, ħajħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Kyrie eleison, Kyrie eleison, Christe eleison, Kyrie eleison. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għall-erwieħ ta' George Gregg u Joseph Bonnici. Nitolbu. U Alla li tista' kollox, bit-taħriġ ta' kull sena matul ir-Randan imqaddes, għatina li nifhmu dejjem iżjed il-misteru ta' Kristu u li bħajja xierqa niksbu l-frott tiegħu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. L-ewwel qari. Qari mill-ktieb tal-Ġenesi. Alla kellem lil Noè u lil uliedu miegħu u għalilhom: Arawni, hawn jien se nagħmel il-patt tiegħi magħkom u ma nisilkom warajkom. Ma' kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom, ma' tjur u mal-bejjem, ma' kull bima selvaġġa li hemm magħkom u mal-bejjem kollha li ħarġu magħkom mill-arka. Jien nagħmel il-patt tiegħi magħkom li qatt iżjed ma jinqered ebda laħam ħaj bl-ilmijiet tad-dilluvju u qatt iżjed ma jkun hemm dilluvju biex iħarbat l-art. U żied jgħid Alla: dan ikun is-sinjal tal-patt li jien qiegħed nagħmel bejni u bejnkom u bejn kull ħlieqa ħajja li hemm magħkom għal ġenerazzjonijiet kollha għal dejjem. Inqiegħed il-qaws tiegħi fi sħab u jkun sinjal tal-patt bejni u bejn l-art. Meta niġma' sħab fuq l-art u tfetx il-qaws Alla fi sħab, jien niftakar fil-patt bejni u bejnkom u bejn kull ruħ ħajja f'kull laħam u ma jkunx hemm iżjed l-ilma tad-dilluvju biex jeqret kull laħam ħaj. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr lil-Alla. Għas-sal min wieġbu: il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà. Triqatek mulej għarrafni, il-modijiet tiegħek għallimni, mexxini fis-sewwa tiegħek u għallimni, għax int Alla tas-salvazzjoni tiegħi. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek għax huma minn dejjem mulej. Inti tajjeb mulej, ftakar fija skont it-tjieba tiegħek. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjieba u fedeltà. Tajjeb u sewwa l-mulej, għalhekk juri triqtu lil ħatja.
imexxi l-imsejkna fis-sewwa, jgħallem lill-fqajrin it-triq tiegħu. Il-modijiet tal-mulej kollhom tjiba u fedeltà. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pietru Apostlu. Eżis. Kristu wkoll miet darba għal dejjem minħabba dnubiet. U li kien ġust miet għall-inġusti biex iressaqkom lejn Alla. Kien moti il-mewt fil-ġisem imma ħal ħajja fl-ispirtu li bih mari xandar is-salvazzjoni lill-erwieħ li kienu magħluqa fil-ħabs. Dawn kienu l-erwieħ ta' dawk li darba ma rridux jisimgħu. Meta Alla qatt jistenna bis-sabar fi żmien li Noe kien jibni l-arka, ftit jiġifieri 8 biss salvaw bis-saħħa tal-ilma. Dan l-ilma huwa tiġbija tal-magħmudija li issa ssalva lilkom ukoll. Mhux għax ngħadda fil-ħmiġ tal-ġisem, imma xi talba lil Alla ħirġa minn kuxjenza safja bis-saħħa tal-qawmien ta' Ġesu Kristu li tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin ta' Alla u għandu taħtu is-setat u l-qawwiet tal-anġli. Il-kelma tal-mulej. Roddu ħajr lil Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-bniedem mhux bil-ħobż biss jgħix, iżda b'kull kelma li toħroġ minn fom Alla. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej magħkom. Qari mill-Evanġeljum għaddes skont San Mark. F'dak iż-żmien l-Ispirtu ħareġ lil Ġesu fid-deżert. U baqa' fid-deżert 40 jum jiġġarrab mix-xitan. Kien jgħix mal-bejjem selvaġġi u kienu jaqduh l-anġli. Wara li arrestaw lil Ġwanni, Ġesu mar il-Galilija, ixandar l-Evanġelju ta' Alla u jgħid: iż-żmien huwa mitmum u s-saltna ta' Alla waslet. Indmu u emnu fl-Evanġelju. Il-kelma tal-mulej. Tifħir lilek Kristu. Eżis illum li s-fijiet tagħna biex jagħtuna direzzjoni għal dan iż-żmien qaddis ta' Randan kitbulna din l-ittra. It-titlu huwa Nibnu soċjetà ta' għoża u solidarjetà. Eżis, is-sejħa li għamlilna Ġesu llum indmu u emnu fl-Evanġelju isejħa biex aħna inħadnu l-aħbar it-tajba u immorru fil-qalba tal-fidi tagħna kif ifissirha Ġesu stess. Alla hekk ħabb lid-dinja li tali l-ibnu l-waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilifx imma jkollu il-ħajja ta' dejjem. Alla u mħabba u lilna bħala wliedu isejħilna biex ngħixu fl-imħabba. Intom il-koll aħwa jgħid Ġesu lid-dixxipli tiegħu. U dan hu l-infissru meta flimkien lil Alla nsejħulu missierna. Il-Papa Franġisku fl-enċiklika tiegħu Fratelli Tutti, il-koll aħwa, fuq il-fraternità u l-ħbiberija soċjali, irid iwasslilna b'mod qawwi dan il-messaġġ. Ispirati minnu, nixtiequ nwasslu dan il-messaġġ tiegħu u nagħmlu stedina lil kulħadd biex nibnu soċjetà ta' għoża u solidarjetà. Qabel xejn għandna f'qalbna dawk il-persuni li jħossuhom emarġinati jew huma fil-periferija li huma kultant vittmi ta' dik li l-Papa jsejjaħ il-kultura tal-iskart. Il-pandemija tal-COVID-19 ħarġet aktar fid-dier kemm hawn persuni li jħossuhom iżolati u waħedhom jew b'sens ta' vojt kbir f'ħajjithom. Matul dan iż-żmien żdiedu l-problemi ta' saħħa mentali u ta' tbatija fir-relazzjonijiet.
Quddiem ir-realtà ta' persuni li qed ibatu nistgħu jew nibqgħu għaddejjin u ma nagħtux każ, jew nieqfu biex ngħinu. Aħna rridu nsellmu lil tant persuni li qegħdin juru għoża u solidarjetà b'mod konkret ma' dawn il-persuni vulnerabbli. Huma jfakruna kemm hu importanti li nisimgħu l-għajta ta' dawk li qegħdin ibatu, imma wkoll il-karba siekta ta' dawk li qed ibatu waħedhom. Il-Papa Franġisku kontinwament ifakkarna li għandna nisimgħu il-karba ta' dawk il-persuni li qed ifittxu kien għax qed jaħarbu minn kriżijiet umanitarji serji. Nisimgħu l-istejjer tal-ħajjiet imċarta tagħhom u nofru ambjent fejn iħossuhom mill-qowwa, imħarsa, imwiżna u integrati. Il-Papa jagħmlilna sejħa biex naħdmu favur ix-xewqa ta' dinjija ta' fraternità li tibda mill-għarfien li aħna l-koll aħwa. Il-Papa juri kif is-soċjetà globalizzata fil-waqt li ħafna drabi tqarribna lejn xulxin ma tagħmilniex aħwa. Huwa aħna li rridu nieħdu l-impenn li ngħixu tassew fl-imħabba u l-għoża ta' xulxin. Jekk aħna nkunu tassew miftuħin għall-imħabba ta' Alla u naqsmu mal-oħrajn, inkunu qed ngħixu l-fraternità li tfisser li nixtiequ minn qalbna il-ġid lil xulxin. F'dan is-sens ma nħarsux lejn l-oħrajn bħala avversarji imma bħala aħwa. Flimkien nistgħu naħdmu għal soċjetà mingħajr ħitan u mingħajr frontieri li jfirduna. U b'dan il-mod li jista' jinqeleb il-virus tal-individwaliżmu. Aħna nsibu l-milja tagħna mhux meta ningħalqu fina nfusna u nduru ma' nfusna, ma meta ningħataw għall-oħrajn. Meta nħarsu lejn xulxin bħal aħwa, inkunu nistgħu naħdmu flimkien għal soċjetà ta' dialogu li hu t-triq li bija tinbena l-ħbiberija soċjali. Id-dialogu jirrispetta, isaħħaħ u jfittex il-verità. Jenna biex noqorbu lejn xulxin, inħarsu lejn xulxin, nisimgħu lil xulxin. Narfu ngħixu dak li l-Papa Franġisku jsejjaħ l-arti tas-smieħ tal-oħrajn, the art of listening. Id-dialogu jenna nesprimu ruħna b'rispett u nagħtu l-kontribut tagħna bla biża'. Persuna li tiddialoga b'ġentilezza taf tirrispetta tassew lill-ieħor jew lill-oħra. Id-dialogu jenna nifhmu kif l-oħrajn li huma differenti minna huma don u għana għax id-differenzi jirrappreżentaw possibilità biex nikbru flimkien. Aħna u niddialogaw irridu naffaċċjaw ir-realtà tal-ġrieħi li kultant inġorru individwalment u bħala soċjetà. Hemm ġrieħi li nġorru fina u fir-relazzjonijiet personali. Hemm ġrieħi wkoll fil-ħajja pubblika u fil-ħajja tal-komunitajiet tagħna. Insemmu bħala eżempji it-tribaliżmu, ir-razziżmu, il-mibeda, il-vjolenza domestika, it-tkissir tal-familji, l-użura, l-abbuż mill-alkohol u droga, ir-reba, l-użu ħażin tal-poter u wkoll it-tkerrieħ tal-wirt naturali tagħna. Litanija din li għaddejjin minna, sfortunatament. Jeħtieġ naħdmu biex infejqu l-ġrieħi u dan nagħmluh bi spirtu ta' maħfra. Il-maħfra ma tfissirx li ninsew jew li nħallu dak li għaddejna minnu mitfun fina, jew li nibqgħu ċassi quddiem dak li hu ħażin u inġust. Il-maħfra ma tfissirx impunità.
Il-maħfra tfisser li ma nħallux l-esperjenza ħażina li għaddejna minna torbotna biktajjen u tikkundizzjonana. Il-maħfra tenna noħorġu miċ-ċirku vizzjuż tal-vendetta waqt li nkomplu naħdmu bisħieħ għal dak li hu ġust u sewwa. L-enċiklika Fratelli Tutti tistedinna għal imħabba li tkisser il-ktajjen mhux toħloq ktajjen ġodda u li tibni pontijiet u mhux ħitan. B'hekk inkunu nistgħu nelbu l-preġudizzji, il-ħitan li nbnew tul is-snin u nkunu parti attiva fil-fejqan ta' soċjetà miġruħa. Bi spirtu ta' għoża u solidarjetà hemm bżonn li naħdmu aktar bisħieħ għal kultura li tirrispetta l-ħajja u d-dinjità ta' kull bniedem. Kull ħajja umana hija prezzjuża, maħluqa ġbija ta' Alla. Din il-protezzjoni tal-ħajja umana mill-ewwel mument ta' tnissil tagħha sa tmiem naturali tagħha u f'kull waqt tagħha li l-pedament ta' kultura ta' rispett lejn id-drittijiet ta' kull bniedem. Jekk il-bniedem ħanoqtlu jkun għadu man ktwielet, ma tantx qed nirrispettahom mbagħad wara. Dawk vulnerabbli u dgħajfa jeħtieġu aktar attenzjoni u kura. Ħadd mużejjed. Ħadd qatt ma għandu jiġi eliminat. Fil-ħidma tagħna għal soċjetà ta' għoża u solidarjetà għandna eżempju mill-isbaħ San Giuseppe li l-Papa Franġisku rid li jkun ta' ispirazzjoni għalina mod speċjali f'din is-sena dedikata lilu. San Giuseppe u l-bniedem li għadda minn mumenti ta' kriżi u ta' dbatija fosthom it-tfittxija ta' kien barra minn artu mal-familja tiegħu refuġjata. Imma lil San Giuseppe insibuh dejjem b'fiduċja kbira f'Alla minn l-imħabba u ħlewa lejn l-oħrajn u sensittività lejn il-ħtiġijiet tagħhom. U l-bniedem li jisma' u li fl-istess waqt jieħu azzjoni b'kuraġġ biex jipproteġi l-ħajja ta' Marija u ta' Ġesu wkoll qabel it-twelid. San Giuseppe jurina kif tkun il-qalb ta' missier. Matul dan ir-randan nitolbu l-protezzjoni tiegħu u l-interċessjoni tiegħu biex matul din is-sena jgħin lilna wkoll biex inkunu strumenti ta' għoża u solidarjetà fis-soċjetà Maltija. Natukom il-barka pastorali tagħna. Illum 17 ta' Frar 2021 l-4 tal-Irmiet. Charles Jude Cicluna Arċisqof ta' Malta, Anton Teuma Isqof ta' Għawdex, Joseph Gallia Kurmi Isqof Awżiljarju ta' Malta. Sabiħa ħafna eżis u tajjeb li nirriflettu fuqha matul dawn il-jiem ta' randan biex issir laħam tal-ħamna kif ngħidu ġifier. Ikun imfaħħar Ġesu Kristu. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-missier li jista' kollox li ħala s-sema u l-art, dak kollu li jidher dak li ma jidirx, mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla, nissel mill-missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier bih sar kollox. Niżel mis-smewiet għalina l-bnedmin u għall-fidwa tagħna. Ħal-ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzu Pilatu mitu difnuh. F'tielet jum għamin bejn l-immiet skont il-kodba mqazza. Tela s-sema u jiet fuq il-lemin tal-missier. Għandu jerġa' jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. Is-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. Fl-Ispirtu Santu u lej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-liben li hu mejjum mweġġaħ flimkien mal-missier u mal-liben u li tkellem b'fom il-profet. Knisja waħda, Qaddisa Kattolika Apostolika, nistqar mawdija waħda għall-maħfra ta' dnubiet, nistenna l-qawma mill-imwiet il-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Waqt li nilqgħu is-sejħa għall-indiema, induru b'fiduċja lejn Alla missierna u nresqulu t-talbiet tagħna. Ngħidu flimkien, ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Saffi minn kull teba ta' dnub lill-Knisja li ntwaqqafta biex tkun sagrament tal-ħniena tiegħek. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej. Saffi minn kull gburija u reba lis-setanin tal-art sabiex jaħdmu għal ġid tal-popli. Ftakar fil-ħniena u t-tjieba tiegħek mulej.
saffi minn ħtijietna u misli l-qalbna bil-kelma tal-ħajja tiegħek sabiex nikbru fl-imħabba lejn xulxin. Ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek mulej. Minn dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pinu, ixħed mulej kull barka tiegħek fuq il-familji tagħna, għati l-għajnuna meħtieġa lil morda u lil dawk li jduru bihom. Ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek mulej. Fiskiet nagħmlu t-talb tagħna personali, speċjalment ta' dawk li qalulna nitolbu għalihom billi kienu jafu li aħna nkunu hawnhekk f'riġlejn il-Madonna ta' Pinu. Ftakar fil-ħniena u t-tjiba tiegħek mulej u saffi mill-ġdid il-kuxjenza tagħna bis-saħħa tal-mewt u l-qawmien ta' ibnek Ġesu, Kristu Sidna, li jgħix fi saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ħajkun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għamel mulej li niġġieddu dejjem f'ħajjitna biex nofrulek kif jixraq dan is-sagrifiċċju ħalli bih inqazzu l-bidu ta' dan iż-żmien qaddis li jħejjina ċ-ċelebrazzjoni tal-misteru tal-Għid bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. Nerfaw qlubna il fuq. Niżżoħ ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien iroddulek ħajr bi Kristu Sidna. U għal 40 jum iċċaħħad mill-ikel tal-art biex bis-sawma tiegħu iqaddes din il-għamla ta' takkis. U bir-rebħ tiegħu fuq il-qerq kollu tax-xitan għallimna nwarbu l-ħmira tal-ħażen. B'hekk iseħħilna niċċelebraw kif jixraq il-misteru tal-ikla tal-Għid f'din il-ħajja sa ma naslu biex nieħdu sema għal dejjem fl-ikla tal-Għid fis-sema. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha intennulek l-innu ta' tifħir u ngħidu bla qiegħda Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċitu, smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-ogħla tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-ogħla tas-smewiet. Qaddis tas-sew int mulej, int lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħajl ħobs, ratti l-ħajr, qasam
ta' lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' rat il-ħajr ta' lid-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int o salvatur tad-dinja, bis-salib il-qawmin tiegħek inti bdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan, f'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja, il-kalċi tas-salvazzjoni. Noddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk, miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed li ilna li nieħdu semmi l-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Anton mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek George Grek u Joseph Bonnici li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jirxuxtaw għal ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza, Omm Alla Marija, ma' San Giuseppe, ma' l-apposti u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamil magħhom infaħruk u nsebbħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien ma' l-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Jeżis il-missierna, it-talba tagħna u ġvieru li għallimna Ġesu fija kollox. Hekk fija dak kollu li smajna dwaru mill-sifijiet tagħna. X'hekk aħna nistgħu ngħidu missier u aħna quliet tal-istess missier, awtomatikament aħna aħwa. Intolbu Jeżis sabiex verament dan iseħħ fina dejjem iktar, anki fis-soċjetà għażiża tagħna li tant nitolbu għall-għaqda u għall-rispett. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikolli trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dlubietna bħalma naħfri l-minħati għalina. Daħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna ntolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħilsa dejjem midnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu,
ħajju preżenti fostna fl-Ewkaristija mqazza. Intet l-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek, għatija s-sliem u l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Paċi tal-Mulej tkun dejjem magħkom. Kif tistgħu għatu l-paċi lil xulxin. Ġisem flimkien magħkom. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. U lej Ġesu nitolbu li din itqarbina bil-ġisem u d-dem qaddis tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi iżda l-tniena infinita tiegħek tkun għalija l-ħarsun u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla ħuti, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja, ħin dawk li jemnu fih u li huma mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Dem ta' Kristja isni.
kolla dawn tribuneite, il-mam il-bladġir profdejte, il-ħaġ il-ħalġejt ejtni, għadix malajr segni, poplu tiegħi, ejtni biex ħadd inqassegniha. Ġejt insħallan, dur lejja mill-ġdid, qalbek sobina. Ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, ħallina qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sjata mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani, x'mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Aħna tqarbilna mulej bl-ikel tas-sema li bih nitħeġġu fil-fidi, nissaħħu fit-tama u nitqawwew fl-imħabba. Għallimna nħossu l-bżonn li niklu lil dak li tassew il-ħobs ħaj u li ngħixu ta' bilħaq b'kull kelma li toħroġ minn fommok. Bi Kristu Sidna. Amen. Nar l-erba nibdew il-meditazzjoni ta' kull nar ta' erba f'dan ir-randan. Ikollna żewġ riflessjonijiet, waħda fid-9 filgħodu u l-oħra fis-7 filgħaxija. Ta' filgħodu jsiru mill-Arċipret Trever Sultana, dik ta' filgħaxija minn Monsinjur Tarċisju Kamilleri. Nħeġġukom biex min hu b'saħħtu jmur jagħti d-demm nhar it-tlieta 23 ta' frar bejn is-sija u l-5 fil-Berġa tax-Xewkija. Tinsewx tieħdu magħkom il-karta tal-identità. Mhux ħaġa sabiħ eżiż, f'dan randan nagħtu d-demm min jista'. 10 minuti kollox, kun qegħdin salvaw ħafna ħajjiet. Permezz tiegħek biss diġà jieħdu minnu 3 persuni, xaġa tant sabiħa, għad konkret ta' karità. Kuljum mid-9 ta' filgħodu sas-7 filgħaxija jkollna servizz ta' qrar. L-erba' u s-sibt fit-8:15 talb tas-salmi. Via Matris l-erba' u s-sibt fis-6 filgħaxija. Meditazzjoni tal-kelma tal-Alla kif edna nhar t-erba' mid-9
fil-ħodu jew fis-seba' flaxija. Kull nhar ta' Erba' s-santwarju jibqa' miftuħ sas-7:30 ta' flaxija. Rużarju fuq it-suntier kuljum fis-7:30 flaxija u fid-9. Meditazzjoni tal-Via Sagra nhar ta' ġimgħa fis-6 fis-santwarju. Karità, poġġi l-offerta tiegħek frott is-sawm fil-qalb tal-karità li hemm fuq l-artal tal-ġenb. Apparti loti tad-dem. Il-mulej magħkom. Ħajbirek lilkom li eżistakom Alla li jista' kollox. Is-Sier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morħu tgħixu fil-paċi ta' Kristu. Infaħru lil Marija, om tal-lawtat bnedmin, nannola l-izbahanja bil-feta l-ubsafin. Marija, om ħanina, min qalbna nitolbuk, allimna dejjem iżjed ta' wliedek inħobuk. Kun imfaħħal